Is-settur tal-edukazzjoni f'pajjiżna jinsab għaddej minn diversi riformi bilan li l-istudenti Maltin u Għawċini rilevanti il-livell tagħhom ikomplu jirnexxu fl-istudji tagħhom. B'reazzjoni għal sqarrija pubblika minn grupp ta' 14 l-organizzazzjoni ta' tfal bl-isem ta' Malta kien li talbu għal riforma holistika f'dan is-settur. Dan fid-dawn li l-aħħar ċifri maħruġa mill-Uffiċċju taċ-Ċertifikat tal-Edukazzjoni Sekondarja u l-Matrikola il-Metzek u rew li numru sinifikanti ta' studenti li poġġew għall-eżamijiet tas-sekk m'għaddewx. Kellim għall-Ministeru responsabbli mis-settur edukattiv saħaq ma' dan l-istazzjoni li s-settur edukattiv diġà jinsab għaddej u riforma sħiħa li fiċ-ċentru tagħhom hemm l-istudent u l-edukaturi. Hawnhekk ġie notat kif il-ġimgħat li għaddew tnedew diversi strateġiji li fost oħrajn ħarsu b'mod dettaljat dwar il-kwalità tal-edukazzjoni u t-tisħiħ tal-politika edukattiva fil-waqt li fil-jiem li ġejjin se tkun mnedija wkoll strateġija oħra li tiffoka fuq it-tagħlim tul il-ħajja. Minn barra dan tnediet ukoll strateġija li tħares b'mod dettaljat il-ħidma il-qudiem biex ikomplu jinkisbu r-riżultati fuq studenti li jitilqu b'mod bikri mill-edukazzjoni u t-taħriġ. Dawn kollu ma' parti mill-viżjoni ta' tiġdid fis-settur li se jingħaqdu flimkien fl-Istrateġija Nazzjonali għall-Edukazzjoni li qed tkun infassla mill-qiegħ bis-sem attiv tal-edukaturi kollha u tal-imsieħba soċjali fis-settur. L-istrateġija se jkollha diversi pilastri fosthom il-benesseri tal-istudenti, l-inklużjoni u l-kisba akademika u l-bżonnijiet tal-istudenti fuq bażi individwali. Fl-aħħar nett il-kellim stqarr li l-Ministeru jibqa' jemmen bi sħiħ fl-edukaturi u jibqa' jappoġġjahom fi xogħol kbir u b'dedikazzjoni li jwettqu biex jinkisbu r-riżultati.